xomok biħtati O bambinċ kien ħelwa tarbija Ejja eħlisna mill-lajb taħtija O Alla taħnina Min kemm tbatija tgħid Minħabba dawk li fdejt Min kemm tbatija tgħid Minħabba dawk li fdejt Ninnila tibki xizjad Ninni Ġesu bambi ħallina l-biki għaxana midilbi Ejjew ya ġli mis-sema mija Ħdejna l-għali ħalakom bambin ġewwa l-fiskija Ninnila tibki xizjed Ninni Ġesu bambin ħallina l-biki għaxana midilbi Ejjew waraw orajja F'kem faqar f'kem tmatija Is-sitta kollox twilet bin Alla il-Messija Ninnila tibki xizjed Ninni Ġesu bambin ħallina l-biki għaxana midilbi ما تطلعش نعم دوايرة أي سيبها أنت سيبها فأنت في ذيك النوتة ورش خيوش الأساس ماشي Xandira diretta mill-ġenna ta' Villa Randall fil-belt Victoria Għawdex neġgħu nilqgħukom għal mument ieħor f'dan il-jum għaddis tal-miliet illi l-Knisja f'Għawdex qed tiċċelebra flimkien mar-raj spiritwali tagħha l-Isqof Anton Tewma. L-Isqof mis-sena l-oħra ħal inizjattiva illi joffri lil dawk illi jkunu jixtiequ jagħlqu l-ġurnata tal-miliet qudiesa wara li jintemmu ħafna mill-quddies fil-parroċċi Għawdxin. U stieden il dawk illi kienu għadhom ma ċċelebrawx il-quddiesa sabiex jagħmlu dan fl-ambjent sabiħ ta' Villa Randall. Wieħed mill-ġonna li għandna fil-Gżira Għawdxija, forsi l-aktar wieħed magħruf u spazzjuż fil-qalba tal-belt Victoria. Ftit tarħin ilu konna magħkom bil-Leksio Divina mis-Santwarju ta' Pinu biex inkomplu minn ħadd tal-ieħor nisimgħu l-kelma ta' Alla u nħalluha tagħmel il-frott fina. Dalgħodu wkoll xandarnilkom mill-Bażilika ta' San George fil-11 ta' filgħodu il-pontifikal solenni ta' jum il-miliet wara li l-bieraħ fil-katedral l-Isqof mexxa wkoll il-quddiesa ta' nofs il-lejl qaddis tal-miliet. Issa nagħlqu b'dan l-aħħar mument għal dan il-jum tal-miliet. Jum ta' ferħ, jum
ta' glorja, jum illi fih il-Knisja mad-dinja kollha tiċċelebra t-twelid tas-Sinjur tagħha Sidna Ġesu Kristu, il-Messija imwiet. Wara il-mixja ta' tħejjija tul l-4 ġimgħat tal-Avvent illi din is-sena kellna il-grazzja li niċċelebrawhom sħaħ, issa dak illi stennejna u xtaqna wasal. Il-mistenni, il-maħbub ta' kull żmien issa jinsab fostna. Ġesu tarbija twilet fl-ar ta' Betlem, imma jitwilet kull darba li nilqgħuh fil-ħajja tagħna. Ejja għalhekk nagħmlu l-isbaħ ħaġa li nistgħu nagħmlu biex niċċelebraw din il-ġurnata. Propju iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa, l-Ewkaristija, illi hija l-preżenza ħajja tal-mulej fostna. Dak Ġesu li storikament ġie f'Betlem il-fuq minn 2020 sena ilu, jiġi kontinwament fil-ħajja tal-Knisja, fil-ħajja tan-Nisrani, fil-ħajja tagħna l-bnedmin, permezz tal-kelma tiegħu, permezz tal-Ewkaristija. Il-lejla din iċ-ċelebrazzjoni qed issir hawnhekk fil-miftuħ anke bħala dimostrazzjoni oħra tal-fidi tagħna fil-misteru tal-inkarnazzjoni. Skambjajna skur matul din il-ġurnata diversi messaġġi ta' awgurji, imma l-isbaħ awgurju li nistgħu nagħmlu huwa permezz ta' din iċ-ċelebrazzjoni. Ċelebrazzjoni li hija animata bil-kant mis Sur Mario Caruana, kant li huwa għanjiet sbieħ tal-miliet kif jixraq f'din il-ġurnata u kif inkomplu wkoll inkantaw matul il-jiem li ġejjin għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-festa tal-miliet illi qed niċċelebraw illum tiftaħ iż-żmien qaddis tal-miliet illi jibqa' sejjer sal-festa tal-Magħmudija tal-Mulej. Għalhekk ejjew nidħlu fl-ispirtu ta' din l-Ewkaristija mqazza, dan l-innu tal-bidu, l-innu sabiħ Adeste Fidelis, ninġabru jansara. Min Allah, dawl min dawl sader, Şibet işbeyma tana Data sevallar, sittalar twissema, Nixteħtu fl-art bil-iman, Nixteħtu fl-art bil-iman, Nixteħtu fl-art bil-iman. Ir-rajja ferħana, lejlar marru jiġru, jannu iġorru il-rikani. Maħom minatu, nofru il-lub tana, nixteħtu fl-art bil-iman, nixteħtu fl-art bil-iman, nixteħtu fl-art Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin hawn biex nifirħu għar-rigal kbir li għamel magħna l-mulej. Battilna lill-ibnu biex jurina wiċċu
F'Ġesu naraw il-wiċċ tal-missier, il-wiċċ tal-Alla tagħna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq il-miliet, ejjew narfu li aħna dajfejn, ejjew narfu li aħna żgħar wisq biex nilqgħu rigali kbir u nitolbu lil mulej ikollu ħnina minna. Nitolbu maħfra flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli, lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Infaħru lil Alla flimkien billi ngħidu Glorja lil Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, naturawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek glori Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, int mod tal-aġeb ħlaqt il-bniedem fil-kobor tiegħu u baġeb akbar ġeddittu wara li waqa. Għamel li nissieħbu ma' Kristu fin-natura tiegħu ta' Alla kif hu għoġbu jieħu sehem magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. U li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mistenni imħabbar mill-profeti issa wasal. Dak li l-profeti ħabrulna fl-avvent issa jifirħu għal wasla tiegħu. Dan hu li tħabbar bil-ferħ il-liturġija tal-kelma tal-lum, speċjalment il-Vanġelu, it-tħabbira tal-inkarnazzjoni. Nisimgħu b'attenzjoni il-qari tal-kelma ta' Alla. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Kewma sbieħ fuq il-muntanji, ir-riġlejn ta' min iħabbar il-bxara, ta' min ixandar is-sliem, ta' min iħabbar ir-riesq, ta' min ixandar is-salvazzjoni, u jgħid lil Sion, Alla tiegħek isaltan. Isma' ħalajta, l-assisa tiegħek ollew leħinhom, il-kol flimkien jgħidu bil-ferħ, għax raw bajnejhom lill-mulej rieġa lura f'Sion. Intom ħerbiet ta' Ġerusalem, għajtu l-kol bil-ferħ, għax farraċ il-mulej il-poplu tiegħu, feda lil Ġerusalem. Kixef il-mulej id-drieħ tiegħu qaddis quddiem il-ġnus kollha, u raw it-truf kollha tal-art, is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej. How could it be? This baby in my arms, sleeping now, so peacefully. The Son of God, the angels said, how could it be? Lord, I know he's not my own, not of my flesh, not of my bone. Still, Father, let this baby be the son of my love. Father, show me what I fit into this plan of yours. How can a man be father
to the Son of God. Lord, for all my life, I've been a simple carpenter. How can I raise a king? How can I raise a king? He looks so small, his face and hands so fair. And when he cries, just thunder seems to disappear. But when he loves, it chimes again. How could it be? Father, show me where I fit into this plan of yours. How can a man be father to the Son of God? Lord, for all my life I've been a simple carpenter. How can I raise a king? Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamil ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu r-rebħa l-leminja tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tjieba u l-fedelta tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil-mulej fl-art kollha, infexxu filena, ifirħu għannu lil-mulej biċ-ċetra, biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daq ta' trumbetti, għajtu bil-ferħ qudiem il-mulej is-sultan. U issa nisimgħu l-awtur tal-ittra lil-Lut kellimna dwar kif Alla kellemna permezz ta' ibnu. Bidu ta' ittra lil-Lut. Alla fl-modi kellem il-missirietna ħafna drabi, ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' ibnu li ju għamlu werriet ta' kollox u li beħ u l-koll għamel il-ħolqien. U li ben li ju id-dija tal-glorja talla u ġbija tal-essenza tiegħu u li jżomm id-dinja kollha bil-kelma sedana tiegħu. Wara li naddafa minn nubietna għad fuq il-lemin tal-kobor ta' Alla fil-għoli ta' smewiet. U bekk sar daqshekk aqwa mill-anġli daqs kemm ola minn tagħhom u l-isem li kiseb. Għax lil min mill-anġli qatt qal Alla, inti ibni, jien illum nissiltek, jew jien inkun missieru u hu jkun ibni. Imbagħad u jdaħħal lill-ibnu l-kbir fid-dinja, jgħid ukoll ħajqimuh l-anġli kollha ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Il-rodd ħajr il-Alla, jekk joġobkom inqumu bil-ieħor. Ejjew issa nisimgħu il-kelma ta' Ġesu jew aħjar il-kelma dwar Ġesu. Propju il-Vanġelu huwa aħbar tajba. Dik l-aħbar tajba illi l-anġli ħabbru lir-rajja. La tibżgħu xejn, qed inħabbrulkom ferħ kbir, ferħ li jkun mad-dinja kollha. U dan insibuh fil-Vanġelu. Għalhekk jew nisimgħu ix-xandira ta' din il-kelma. Il-kelma li jagħtina l-Evanġelista dwar il-verb illi kien sa mill-bidu ma' Alla, il-verb illi kien Alla, il-verb illi sar bniedem u għammar fostna. Jum imqaddes feċċalina, ejjew ġnus qumu il-mulej għax illum fuq l-art niżel dawl kbir.
mulej ma'kom. miegħek ukoll. Bidu tal-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Fil-bidu kien il-Verb, u l-Verb kien ma' Alla, u l-Verb kien Alla. U kien fil-bidu ma' Alla, kollox bih sar, u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih, u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddi fid-dlam, imma d-dlam ma jelbux. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xut biex jixeta d-dawl biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl, imma ġie biex jixeta d-dawl, dak id-dawl veru li jdawwal kull bniedem huwa ġej fid-dinja. Kien fid-dinja, u d-dinja saret bih, imma d-dinja ma rfitux. Ġie f'daru, imma niesu ma laqgħuhx. Imma lil dawk li laqgħuh tawhom is-seta li jsiru li Alla. Dawk li jemmnu f'ismu, li twildu mhux mid-demm, anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bnedmin, iżda minn Alla. U l-Verb sar bniedem u għammar fostna. U aħna rajna l-glorja tiegħu, il-glorja li għandu mill-missier bħala ibnu l-waħdini, mimli bil-grazzja u l-verità. Ġwanni ta' xieda fuq u meta għajja qal danu li għalih għedtilkom jiġi warajja imma huwa aqwa minni għax kien minn qabli. Għax mill-milja tiegħu aħna l-koll ħadna grazzja fuq grazzja. Alla ta' l-liġi permezz ta' Mosè, imma l-grazzja u l-verità seħħu permezz ta' Ġesu Kristu. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma għarrafulna li ben il-waħdini ta' Alla li hu fih dan il-missier. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Nisimgħu issa l-omelija ta' l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'din il-qudiesa ta' binar ta' jum Għanamlu il-Milit. riflessjoni qasira, anki jekk nibqgħu ftit ieħor immorru verament imxarbejn lejn id-dar. Però almenu law rieħ u lanqas ix-xita. Ejja nippruvaw nirriflettu ftit x'għamilna dawn il-ġranet. X'għamilna dawn il-ġranet? X'għamilna? Kiltu xi ikla? Iwa jew le? Ejwa. Il-bistu xi libsa jew xtrajtu xi libsa jew xi ħaġa mu speċjali n-nisa, aħna l-irġiel jgħaddi kollox għalina, mhux kulħadd ta' ngħidu kif inhi. Il-bistu xi libsa partikolari li mhux s-soltu tilbsu, iwa jew le? Ejwa. Żejjintu d-dar bid-dawl jew le? Iwa jew le? Ejwa. Xtrajtu xi rigal u tajtuh, irċivejtu xi rigal minn xi ħadd, iwa jew le? Ejwa. Min dan kollu xbaqa. Xbaqa. Mena min kiel ħafna f'nofsinhar qed jiddispjaċi ħora kif se jagħmel l-ewwel wieħed jien. Min xtara rigali għoljejn li jiswew il-flus u rċieva rigali ċejb għal arajjen x'għamilt jew bil-maqlub. Min xtara rigali ċejb u rċieva rigali għoljejn għal min jaf x'qalet, jew min jaf x'qal, hekk jew le. Ejja nirriflettu ftit. Għalfejn ninġabru niklu fil-ġranet tal-miliet? Għalfejn nagħmlu festa bl-ikel propju fil-miliet? Għalfejn? Ejja mmorru ftit lilien minn dak li jeħdilna l-ħejn, jeħdilna l-enerġija. Min jaf kemm minnkom in-nisa enkwetajtu għax ma ġiex preċis kif rittuh. Għattu s-sekk issa m'hemmx tagħmel hekk ġie. Jew inkella forsi għax stennejtu li se jiklu iktar u ma kilux. Min jaf kemm ninkwetaw. U nittieħdu minn dawn is-sinjali illi taħtom hemm profondità kbira. Għalfejn niklu fil-miliet? Għalfejn niklu? Tgħidu li biex niltaqgħu flimkien, iwa mela le?
aħna niltaqgħu flimkien fil-miliet għaliex għax għandna bżonn nis-sens ta' xiex ta' familja. Hekk jew le? Għandna bżonn tas-sens ta' familja. Imma mhux biss għalfejn niklu fil-miliet. Għax l-ikel x'jagħmel lilna l-ikel iżommna ħajjejn. Imma kull darba li niklu, provaw riflettu ftit, kull darba li niklu aħna nerġgħu nġeddu x-xewqa tagħna inkonxja ħafna drabi li ma mmutux li nibqgħu ħajjejn. Tantu hekk li meta ikun hemm persuni jew anzjani jew morda u jaslu fl-aħħar, aħna meta nibdew naqtgħu qalbna li waslu, meta? M'għadu jieħu xejn. M'għadha tieħu xejn. U hemmhekk x'tibda nidħlu fid-depressjoni tal-ħajt li ma nistgħux ninfdu. Għaliex? Għax aħna niklu mhux biss biex ngħixu issa, imma inkonxjament aħna niklu biex nibqgħu ħajjejn il-qudiem. Mela pruvaw irriflettu ftit x'għamilna meta kilna llum f'nofsinhar u meta ltqajna fil-parties ta' fuq ix-xogħol u l-ikliet l-oħra li għamilna mal-ħbieb u ma' sħabna. X'inhu s-sens, is-sinifikat? Is-sens ta' familja? Allura relazzjonijiet flimkien ta' mħabba, ta' sempliċità, ta' fiduċja. U dan is-sens kbir ta' ħajja ta' dejjem. Il-ħwejjeġ l-bies. Naħseb li ma wħadd minna bil-piġama l-lejla hawnhekk, mhux hekk. Marju, fejn hu Marju? Għaw storja li għafu ftit biss. Ma ngħiduhiex, bat jirrakkuntaw. Ma wħadd bil-piġama hawnhekk. Għaliex? X'inhu l-bies? Għalfejn nilbsu aħna? Għalfejn nilbsu? Mhux biss għax inħossu l-ksieħ, kieku tkun biżżejjed biċċa kutra jew biċċa xkora noħorġu bija. Imma ma noħorġux bix-xkora jew bil-kutra. Il-libsa li nilbsu, x'irridu ngħidu bija? X'messaġġ iridu nwasslu bija? X'inhi? Irriflettu ftit. Aħna nilbsu u fil-festa għaliex? Għax meta nilbes jien qiegħed nuri l-isbaħ u l-aħjar tiegħi. It-tajjeb u l-aqwa li hemm fija. Imma għalfejn nagħmlu dan? Irriflettu naqra. Għalfejn nagħmlu dan? Għax jien u int nixtiequ li nkunu ma ngħidx aħjar mill-oħrajn, imma almenu bl-istess dinjetà tal-oħrajn. Hekk jew le? Hekk jew le? U jekk jiġi xi ħadd jgħidlek kemm għandek libsa sabiħa llum, normalment ma jkunx ir-raġel għax dak jinduna wara ġimgħa. Kemm inti pulita llum, kemm inti sabiħ illum, tieħu pjaċir. Nieħdu gost għaliex? Għalfejn? Mhux għall-libsa, dik tieħu gost bija għal-ftejt imbagħad x'tagħmel. Imbagħad jew titwarraba x'imkien jew titlaqa għal kuljum. Għax dik tagħtik dinjità. Għaliex? Għax jien tixtieq li tkun stmat bħala persuna. Jien tixtieq li l-oħrajn jirrispettawk bħala persuna, li jkollok identità bħala persuna, mela li lien mill-libsa, li lien mill-ikla, li lien mill-ikel, li lien mill-ikel. Għalfejn id-dawl, u għalfejn meta issa nżarmaw ftit jiem oħra, ngħidu kif żwajtat id-dar, mhux kulħadd taxaw uħud minnkom in-nisa, bil-ġrejja ħanħaffu ħanwarbu l-affarijiet minn hemm ħaniġbru ħalli ma jkollniex imbarazz fin-nofs. Imma fil-parti l-kbira, meta għandek id-dawl, imbagħad tneħħih se tħoss il-vojt tiegħu. Għalfejn? Għalfejn? Irriflettu ftit. Għax aħna nagħmlu ħafna affarijiet, ninħlew fihom, nitkaxkru fihom u ninsew is-sinifikat profond, it-tifsira vera li hemm wara dan kollu. Għalfejn id-dawl? Għax id-dawl huwa sinjal tal-pożittività.
Id-dawl huwa sinjal tal-ottimizmu, id-dawl huwa sinjal tat-tama. Id-dawl huwa sinjal li hemm minn fejn tgħaddi, hemm fejn tmur, hemm direzzjoni, m'intix ibblukkat, m'intix fidlam. Għalhekk id-dawl joġobna, u għalhekk niffesteġjaw u nagħmlu festa bid-dawl għaliex għax fil-fond ta' qalbi, fil-fond ta' qalbek hemm il-bżonn il-ħtieġa tad-dawl, tat-tama, tal-ottimizmu. U r-regali, għalfejn nagħtu r-regali. U għalfejn nirċievu nieħdu gost nagħtu r-regali. Irriflettu ftit, għalfejn, ejdu li intom din ħafifa. Għalfejn. X'taħsbu? X'taħsbu? Għalfejn nirċievu regali u nagħtu regali. U nieħdu gost nirċievuhom u nagħtuhom għaliex għax huma sinjali ta' xiex ir-regal. Ta' mħabba. Ta' mħabba. Wara r-regal, jekk m'hemmx imħabba, ir-regal jista' jkun kbir daqs knisja. Ma jkun jiswa xejn. Tafu x'in id-differenza bejn l-irġiel u n-nisa kif jiftħu r-regal? Tafu x'inhi, mhux hekk? Tafu x'inhi? Mela, meta tagħti regal lil-mara, il-mara ma tiftaħx ir-regal, imma x'tiftaħ l-ewwel? Il-kard. Il-kard. U jekk il-kard tkun sabiħa u romantika, x'tagħmel? Mhux importanti ir-regal, tinsieħ. Ir-raġel x'jagħmel? Jaqbad il-kard, tfaħħal ċemp x'imkien u jiftaħ ir-regal. Mod speċjali tkun xi biċċa għodda jew xi ħaġa li totta għalih u l-kard. Għalfejn nieħdu gost nagħtu u nirċievu r-regali, għalfejn? Għax ir-regal hu sinjal tal-imħabba li aħna nixtiequ nagħtu lill-oħrajn u tal-imħabba li aħna nixtiequ nirċievu mingħand l-oħrajn. Mela, nkisser rasi x'se nixtrilu, x'se nixtrila, u issa inkisser rasi, imma wara x'hemm wara. Wara x'hemm. Hemm dan il-bżonn kbir li jien inħobb u li jien inkun maħbub. Tgħidu li Ġesu Kristu il-miliet fejnu. Issa tafu fejnu Ġesu Kristu il-miliet. Tafu fejnu. Ġesu Kristu qiegħed fil-familja li tinġabar fl-imkien. Ġesu Kristu qiegħed fl-idija li hu jagħtina ta' familja. Fl-idija, fil-mod ta' kif hu jimmaġina ir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Ġesu Kristu qiegħed fl-imħabba, fir-rispett li għandu jkollna lejn xulxejn, fl-akkoljenza sħiħa ta' xulxejn, fli nilqgħu verament lil xulxejn. Fli nissapportu nieħdu paċenzja b'xulxejn fuq ix-xogħol. Mhux biss fil-mument tal-parties jew tal-ikliet. Fli nħobbu lil xulxejn, fli naħfru lil xulxejn fil-familji u l-familjari tagħna. U mhux biss fl-ikla tal-miliet jew fl-okkażjonijiet partikulari. Hemmhekk qiegħed Ġesu Kristu. Fejn hu Ġesu Kristu fid-dawl? Fejn hu Ġesu Kristu fil-ħajja li aħna nixtiequ li jkollna l dejjem? Ġesu Kristu ġie propju biex imut u biex iqom. Biex jagħtina tama ta' ħajja oħra, tama li qiegħda ġo fina. Ġo kull wieħed u kull waħda minna. Kieku aħna nisbla tama, kieku ma nixtiequx ngħixu, kieku nafu li jispiċċa kollox wara l-mewt, kieku nieqfu nirriflettu fuq għadejn, mela mal-mewt m'hemm xejn. Kieku jien l-ewwel wieħed naqbad u neħles issa. Kieku mal-mewt jispiċċa kollox, m'hemm xejn. Imma ġo fina miktuba ġo fija, ġo fejk, li ma tridx tmut. Miktuba ġo fina. U dak li hemm miktub ġo fina, dak min għamlu hemmhekk, min poġġi hemmhekk, jekk mhux min ħalaqna, min għamilna. U tagħna risposta għal dik il-mistoqsija ta' ħajja ta' dejjem li hemm ġo fina. Għax ġew il-kelma tal-missier, il-kelma ta' Alla magħmula bniedem. Ġew għalhekk Ġesu qiegħed fuq il-Bibja. Il-kelma ta' Alla magħmula laħam. Ġew u l-ġrajja tiegħu issa saret il-ġrajja tiegħi, il-ġrajja tiegħek,
il-ġrajja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Allura għalhekk id-dawl, għalhekk it-tama, għalhekk l-ottimizmu, għalhekk il-fiduċja, għalhekk ma naqtgħux qalbna fid-diffikultajiet. Għax hu ġie miet u qam. L-imħabba. San Pawl qalilna illi li Alla ma għax fit-tex tiegħu ma għax jieħu għalih. U qal jien Alla ħej ħammur hemmhekk nisir wieħed minn dawk bħalhom. Le. Imma ċekken billi ħafu u n-natura tagħna. In-natura tal-sejr jgħid San Pawl. U sar saħansitra mhux biss bniedem jixbaħ lili imma skjaf. Rafa fuqu il-kundanna ta' kriminal. Biex anki l-kriminal jista' jgħid iwa Ġesu kien ma' ġenbi xi darba. Biex anki l-midneb inkallat jista' jgħid ukoll iwa Ġesu kien bħali xi darba. Għamel l-istess esperjenza kera fid-dlam tiegħi li nagħmel jien. M'hemmx imħabba akbar minn dejn li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Ħanikkonkludi. Il-kundizzjoni biex aħna nilqgħu lil Ġesu tafu x'inhi. Il-kundizzjoni biex aħna niltaqgħu miegħu tassew tafu x'inhi. Waħda biss. Irid ikollna il-faqar tar-rajja. Is-sempliċità tar-rajja. Jekk ma jkollniex il-faqar u s-sempliċità tar-rajja, ma niltaqgħux miegħu Ġesu. Tgħidu li x'inti tgħid. Żewġ kelmiet u nikkonkludi. Fit-Talmud u ktieb li għandhom il-Lot li jispjega jfisser l-Antik Testament. Fit-Talmud hemm miktubin ħwejjeġ koroħ ħafna dwar ir-rajja, imma koroħ ħafna. Per eżempju, waħda minnhom tafu x'inhi? Jekk jaqalek barrej jew naġa jew ħmar fil-bejr iġbru, imma kjaqa r-raj jew pubblikan dawk ħallihom hemm. Kjaqa r-raj jew il-pubblikan dawk ħallihom hemm. Ara kif kienu ikkonsidrati dawn in-nies. U mhux hekk biss fit-Talmud kien hemm miktub illi meta jiġi l-Messija, interessanti dejn ta'. Meta jiġi l-Messija, l-ewwel ħaġa li se jagħmel se jiknes, jeqret, jisħet lil min? Lir-rajja u lill-pubblikani. U allura ħasadhom waħda sew Ġesu, għax l-ewwel li rawh kienu ir-rajja u baqgħu jakkużawh sal-aħħar li kien jagħmilha li kien ħabib tal-pubblikani u l-mitinbin. Għaliex? Għax kienu kapaċi dawn jiltaqgħu ma' Ġesu. U l-irjows il-kbar, is-saċerdoti il-kbar, il-Farizej, il-kittiba ma kienux kapaċi jiltaqgħu ma' Ġesu. Tafu għaliex? Għax dawn kienu nies ta' veru, nies veri ir-rajja. Kienu jafu li huma nies midinbejn, limitati, kienu huma stess konxji illi kienu maqtowejn mill-bqija tal-poplu l-magħżul ta' Alla u kienu aċċettaw din il-kundizzjoni tagħhom, din ir-realtà tagħhom. Li jien naċċetta il-limiti tiegħi, li jien taċċetta d-djufijiet tiegħek, li jien tara frilek innifsek u ma tippruvax tkun differenti minn dak li jient, taċċetta dak li jient b'dak li hu dajjef fejk hija kundizzjoni biex tħalli lil Ġesu tassew jiltaqa' miegħek. Tħalli lil Ġesu tassew ibidlek. Ħatifhmuni mill-ewwel, jien m'għandix bżonn Ġesu, jien m'għandix bżonn ta' Alla, Alla. Min jgħid hekk? Min jgħid hekk? Min iħossu Alla jew. Dak jgħid hekk. Min miskejn inqata' mir-realtà. Min ma baqalux kuntatt mar-realtà, miskejn. Min nesa li hu iben. U kull iben, aħna killa kemm aħna hawnhekk kulliet. Sewwa hawn minna li huma miż-żewġejn, hawn minna li huma aħwa ta' xulxejn, hawn minna li huma nanniet, hawn minna u maħniex kollha nanniet, u maħniex kollha miż-żewġejn, u maħniex kollha aħwa, forsi hawn wieħed minna li huma persuna weħida fid-dar. Imma kollha kemm aħna għandna xi ħaġa komuni x'inhi li aħna u liet kollha kemm aħna.
U xi tfisser li inti jiben? Li inti ma milx lilek innifsek? Int ma milx lilek innifsek jekk inti jiben? Imbagħad nikber ftejt u jitla rasi u nimmaġina li jien għamilt li l-nifsi, mhux hekk niġi jiġrilna. U mhux nagħmel li l-nifsi biss imma nagħmel lill-oħrajn ukoll. U jidirli li jekk jien naraf li jien niddependi, jien twelidt niddependi. Jekk jien naraf din ir-realtà u nkun ta' veru u naraf il-limiti tiegħi u l-persuna tiegħi u naċċetta l-limiti tiegħi, naċċetta dak li jien. Ibqgħu ċerti li ħaniltaqa' ma' Ġesu. Ħaniltaqa' ma' Ġesu. Inkun ftaħtlu l-bieb. Din il-problema l-kbira li qed ngħixu għax sfortunatament il-flus, aħna rridu l-flus għamewħ, jew il-flus jamuna ta' għax il-flus tant, żewġ affarijiet jamuna, il-flus u l-poter, dawk it-tnejn, dawk jamuna. Meta aħna nimmaġinaw illi jew bil-poter, sewwax nikmanda xi ħaġa jew għandi l-flus. Meta jien nimmaġina li jien sirt xi ħaġa u l-ħaq xi ħaġa, jien nam ma nibqax nara u nibda naffiċ u nassit u fl-aħħar nħabbat geddumi wkoll u nkisser rasi wkoll għax hekk jiġrili. U ma niltaqax ma' Ġesu. Niltaqa' ma' Ġesu meta jien nara fil-limiti tiegħi dak li jien u ninduna li jien bżonn tiegħu u bżonn ta' ħuti. Ir-riflessjoni ta' l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma waqt din il-qudiesa ta' filgħaxija nhar il-miliet mill-Villa Randil fil-Belt Victoria Għawdex. Xandira diretta li qed inwasslulkom f'dan il-jum qaddis tas-solennità tat-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-missier ħalaqna li Alla liben ġie fid-dinja permezz ta' Marija, il-misteru li qed niċċelebraw illum, u Alla l-Ispirtu Santu dak li jagħtina l-ħajja kontinwament ngħixu bih. U aħna bħala komunità fil-Knisja nippruvaw ngħixu ir-realtà tagħna ta' wlied u ta' aħwa ta' xulxejn flimkien. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull smien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Nisel mismewijiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seħa tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata Ponzu Pilatu, mietu difnu. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. Fi knisja waħda, qaddisa Kattolika Apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fiduċja sħiħa inresqu t-talbit tagħna lill-missier. Nitolbuk missier illum f'dan il-jum għażiż tal-miliet biex tagħti l-għajnuna tiegħek u l-qawwa tiegħek lil dawk kollha li għaddejjin minn dbatija, lil morda, lil dawk li huma weħidhom, lil dawk li qegħdin fil-ħabs, lil dawk li għaddejjin minn diffikultajiet ta' relazzjoni kemm fil-familja kif ukoll fuq ix-xogħol. Nitolbuk mulej għalina l-koll li qegħdin hawn niċċelebraw it-twelid tiegħek biex kif miġja ta' tarbija tqalleb ta' taħt fuq il-ħajja tal-familja, inħalluk lilek ukoll bil-miġja tiegħek tqalleb ta' taħt fuq il-ħajja tagħna biex timlija bid-dawl, bl-imħabba u bil-paċi. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja. Inti taf kemm artijiet, nazzjonijiet għaddejjin minn konflitti u minn gwerer. Għati mulej lill-mexxejja id-dawl li jiġi mill-Ispirtu tiegħek, id-dawl tal-għena u l-paċi tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk mulej. F'dan il-moment partikulari li għaddej minnu pajjiżna biex tatina l-grazzja li ninqalu minn kull tip ta' partiġjanizmu, jekk hux aħmar jew jekk hux blu. U nfittxu biss dak li jaqbel lill-bniedem, għax il-bniedem huwa wisqa żejs għalejk, int ħlaqtu fuq ix-xbija tiegħek u int stess
sirt bniedem bħalna biex turina l-importanza ta' kull moment, ta' kull sitwazzjoni li aħna bnedmin insibu ruħna fija, nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej il-lum għall-irwieħ tal-mejtin kollha tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistrieħu fis-sliem. Amen. Stgħu noqogħdu bil-qiegħda. What child is this who laid to rest on Mary's lap? He is sleeping, whom angels greet with anthems sweet, while shepherds watch a keeping. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him praise, the baby son of Mary. Why lie he in such a mean estate, where ox and death are feeding? Good Christian fears for sinners hear the silent word sleeping. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him praise, the baby son of Mary. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him praise, the baby son of Mary. What child is this? What child is this? What child is this? The baby son of Mary. What child is this? What child is this? What child is this? The baby son of Mary. Jilqa l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat tifħil u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej din l-offerta li qegħdin nagħmlulek fil-festa solenni tal-lum. Bija int warrab tal-kollox il-korra tiegħek minn fuqna u rċajt ħabibna miegħek u bija wkoll aħna maqudin miegħek qima perfetta. Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, jismewitu l-art, mimlija bil-glorja tijek.
Hosanna Floridas imbirek min ġej fissem il-mulej Hosanna Floridas Għaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex minn rajh ibati ħajl ħobs. Ratt il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Kanta kien. Nixtaqtu fl-ard bil-qima, nixtaqtu fl-ard bil-qima, nixtaqtu fl-ard bil-qima. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miej għaddejtijek mingħajr ma jistħoqli, il-Kardinal Marju, l-isqfijiet Charles Joe, l-isqfijiet is-saċerdoti u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Appostli, il-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. It-talba li se nitolbu fija l-elementi kollha li semmejna fl-omelija. Tatina libsa ġdida, identità ġdida, aħna uliet tal-missier dal-għodu kont l-isptar. U kien hemm raġel ta' 95 sena. U għalli jekk ġab li qalbi verament ġulġlina, imma fl-istess ħin qajjem li ġismi xewk. Għalli aħna maħniex minn sijejn. Għalli Alla jaf bija, jiena ibnu. 95 sena, jiena ibnu, Alla jaf bija. Iwa, il-kol kemm aħna għandna dinjità, aħna uliet. Jiġri x'jiġri f'ħajjitna, jiġrilna x'jiġrilna, ma nistax ngħid jien xortija ħażina, le. Aħna uliet, għandna identità, dinjità, għandna tama ta' ħajja oħra. Il-kol kemm aħna familja. Missierna ngħidu, ma ngħidx missierna.
Fija dak kollu li jedna, ejjew nitolbuha u inkantawa bil-qalb, il-koll flimkien. Abba missier, missier li inti tismawi jitqaddes l-isem tiegħek fil-qalb ta' ħafna wlied. Missierna li inti tismawi tiġi saltnatek, tiġi saltnatek, tiġi saltnatek. Ikun dak li trid int kif is-sema qiegħda fl-ard. Tiġi saltnatek, tiġi saltnatek. Ikun dak li trid int kif is-sema qiegħda fl-ard. Missierna tina l-ħobbs lejxin illi għanna bżon kull-jum. Aħfrilna dnubit tana kif naħfru lil-bnedmin li mana u ma kienu midjunin. Missier la daħħalniex fi żmien ta' tensjoni u tiġri. Eħlisna minn kull ħasen mix-xibka tal-qarrieb. Eħlisna minn kull ta' dlamijiet. Tiġi saltnatek, tiġi saltnatek, tiġi saltnatek. Ikun dak li trid kif is-sema qiegħda fl-ard. Tiġi saltnatek, tiġi saltnatek. Ikun dak li trid kif is-sema qiegħda fl-ard. Tiġi saltnatek, tiġi saltnatek. Ikun dak li trid, ikun dak li trid, ikun dak li trid kif is-sema qiegħda fl-ard. Tiġi saltnatek. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fija, int li teħx s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Paċi ma'kom. Nejdu fl-imkienu bil-qalb, ħaruf talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu. Li sar mux bis tarbija, mux bis bniedem, ma saru kol biċċa ħobs għalija għalik. Illum nista niltaqa' miegħu nistgħu nilqgħu fija. Għalkemm hu kbiru qalbi żgħira, imma hu sar ċkejken biex ikun jista' joqgħod fid-djufijiet tiegħi, fil-fraġilità tiegħi. Dan hu dak li jerfa' fuq u l-ħtija tiegħi. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-liturġija tal-lum, il-liturġija tal-miliet, tikkonsisti f'erba' qudiesiet differenti illi toffrilna l-liturġija għal din il-festa tant kbira tat-twelid tal-mulej. Il-bieraħ iċċelebrajna l-qudiesa tal-Viġili u mbagħad il-qudiesa ta' nofs il-lejl, waqt li dalgħodu il-qudiesa tas-sebħ u din ta' binar. F'kull waħda, il-liturġija tal-kelma hija hekk rikka illi tfakkarna fil-kobor u l-ġmiel ta' dan il-misteru tal-inkarnazzjoni.
Propju fil-qari tal-lum smajna li l-profeta Iżajija iħabbrilna bil-ferħ kixef il-mulej id-driħ tiegħu qaddis quddiem il-ġnus kollha u raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni tal-Alla tagħna. Tassew fit-twelid tal-iben ta' Alla magħmul bniedem id-dinja kollha rat is-salvazzjoni tal-Alla tagħna. U din is-salvazzjoni hija aċċessibbli għal bnedmin kollha. Hija aċċessibbli għalina b'mod partikolari meta nersqu biex nisimgħu l-kelma ta' Alla u biex nirċevuh fl-Ewkaristija. Ġesu twieled f'Betlem, smajna aktar kmieni fil-lezzjo divina id-dar tal-ħobs, jew bl-Arbi letteralment kif tinstema' wkoll fil-Sienna id-dar tal-laħam, il-belt tal-laħam. Ejjew nħallu l-mulej jitlaħħam fina fil-ħajja tagħna dan il-miliet. U anki intom li qed issegwu għal xi raġuni jew oħra ma tistgħux tirċievu sagramentalment il-Ġesu Ewkaristija, nagħmlu proponiment fil-qalb tagħna illi nilqgħuh spiritwalment. Ħalli nkunu aħna wkoll Ġesu ieħor fost dawk ta' madwarna. Fil-miliet niftakru illi m'hemmx bżonn illi l-bniedem jipprova jsir Alla għax qablu Alla diġà sar bniedem. One another, His law is love, and His gospel is peace. Chains He shall break, for the slave is our brother, and in His name all oppression shall cease. Sweet hymns of joy in grateful chorus raise we. Let all within us praise His holy name. Christ is the Lord. Christ is the Lord. Their name forever praise we. Noel,
Oh night, oh night divine. Jum imqaddes feċċa lina, ejjew ġnus qimu l-mulej, għax illum niżel dawl kbir. Il-klim sabiħ tal-versett fl-akklamazzjoni ta' qabel l-Evanġelju li xandritilna l-liturġija tal-kelma il-lejla. Il-Papa Franġisku qalilna dal-għodu fil-messaġġ li għamel Urbi et Orbi mill-Vatikan għal-Belt ta' Ruma u id-dinja kollha li għalkemm il-mulej Ġesu tassew niżel biex ikun dawl fuq dil-art, imma id-dinja sfortunatament għadha maħkuma minn bosta dlamijiet. Wieħed minn dawn id-dlamijiet li bħalissa tassew idalmu lid-dinja tagħna fuq ix-xefaq tagħha hija l-gwerra. Mhux biss fl-Ukrajna, imma wkoll f'diversi postijiet oħrajn, reġjuni fid-dinja li l-Papa semma fil-messaġġ ta' dalgħodu. Hekk li nistgħu nitkellmu fi kliem il-Papa nnifsu fuq tielet gwerra dinjija. Ejjew naqdu flimkien mal-vuċi tal-Papa dik tagħna illum l-prinċep tal-paċi illi kif qalilna l-Papa San Iljon il-Kbir, it-twelid tiegħu kien ukoll it-twelid tal-paċi għad-dinja kollha. Ejjew nilqgħu l-aħbar tajba tal-anġli lir-rajja sliem fl-art lill-bnedmin illi joġbu lilu. Ejjew nkunu aħna l-ewwel ħabbara ta' dan is-sliem li ġabilna Ġesu il-Messija. U nitolbu għal paċi fid-dinja. Nitolbu għal paċi wkoll fl-ambjenti tagħna, fil-postijiet fejn aħna ngħixu. Nitolbu illi pajjiżna wkoll joss dawk il-valuri illi Ġesu ġabilna bl-inkarnazzjoni tiegħu. Fosthom u fuqhom kollha il-valur tar-rispett u d-dinjità lejn il-ħajja. L-isqof semma wkoll fit-talbit tiegħu kif għamel ukoll b'mod iktar qawwi fil-messaġġ li tagħna dan il-miliet illi din il-festa tal-miliet iktar minn kull festa oħra tfakkarna fis-sagralità tal-ħajja sa mill-bidu tagħha fil-ġuf tal-om. Għalhekk nitolbu u naqdu dawn it-talbit kollha mal-intenzjonijiet tal-Knisja permezz ta' din il-qudiesa illi issa qiegħda fl-aħħar parti tagħha, aħna illum niċċelebraw b'tant ferħ il-festa tat-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Għamel u Alla ħanejn
li s-Salvatur tad-dinja mwieled illum bħalma għamilna u tiegħek hekk ukoll jagħtina l-ħajja ta' dejjem u li jgħix wissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa minn mhux maġġel taħarbux għax sejtukom jew naqra wiski jew naqra mbejt, jekk tixorbu jekk għandkom update. Ta' imma tuhom ċans jippreparaw. Ta' imma l-kulħadd tinkwetawx. Nixtieq minn qalbi nawguralkom miliet qaddejs, miliet ħieni, mhux biss lilkom, ma b'mod speċjali dawk li għandhom il-morda d-dar, li għandhom l-anzjani, dawk li għandhom qalbhom imtaqla b'xi mod. Tinsewx li Ġesu twieled bil-lejl u twieled fil-faqar, propju biex jiġi għandek fil-problema tiegħek, fid-djufija tiegħek, fid-diffikultà li qed tgħix bħalissa. Permettu li nirringrazzja lil Marju u lil Marija li ġew janimaw din il-qudiesa u lil Joe Grek li jħejjilna u jippreparalna kull darba hawnhekk biex inkunu nistgħu niċċelebraw din il-qudiesa fil-Villa Randil. Nirringrazzja wkoll il-ħaddiema li jenuna u wkoll lil dawk kollha volontieri li ġew biex jarmaw ħalli ikollna kollox lest tal-qudiesa. Il-mulej magħkom, iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. San kantaw flimkien l-innu tal-aħħar. Mal-widin leħen l-anġli tasmawit l-anja xilwaran staffer edha tfawar għal-gloriet gloria in excelsis Deo Mil-ġonna pubbliċi ta' Villa Randil fil-Belt Victoria Għawdex wassalnilkom xandira diretta tal-qudiesa ta' filgħaxija fil-festa tal-Miliet. Immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Aħna ma tfadlilna xejn li f'nirringrazzjawkom illi naqadtu magħna minn qalbna fisem daw kollha illi jagħtu l-kontribut tagħhom f'dawn ix-xandiriet, fisem il-volontiera kollha, fisem daw kollha illi b'xi mod jew ieħor jagħmlu parti wkoll mit-tmexxija tal-Knisja f'Għawdex nixtiequlkom minn qalbna miliet qaddis. Insellmulkom.